Inselmilkom. Illum l-4 16 ta' Diċembru nilqakom għal din il-Qudiesa u r-Rużarju immexxija minn Patri Aron Zara, Dominikan li ġie ordinat saċerdot 3 snin ilu. Fl-Evanġelju tal-lum nisimgħu kif Ġwanni l-Battista jibgħat lid-dixxipli tiegħu biex jistaqsu lil Ġesu jekk huwiex verament il-Messija. Mulej Ġesu, għatina l-grazzja biex matul dan l-avvent inħejju it-triq tiegħek biex titwielet mill-ġdid fil-familji tagħna. L-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-mulej ma'kom. U t'jeżis miġburin f'dan il-moment ta' talb għal din is-sagrifiċċju tal-Qudiesa. Illum mod speċjali inselmu lill-għalliema u lill-istudenti tal-iskejl ta' Teresa Nuzzo u kif ukoll ta' St. Dorothy School Sliema u ta' St. Albert the Great College tal-Belt Valletta. U dawk l-iskejjel l-oħra wkoll qed jingħaqdu għal din iċ-ċelebrazzjoni tal-Qudiesa. U lkom ukoll qed issegwuna mid-djar tagħkom jinnoffru lill-mulej dak li qed itaqqalna, dak li qed jaqtanna qalbna, resquhom fuq dan l-artal. M'hemmx talba aqwa minn dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa. Hu t-tama tagħna, hu s-Salvatur tagħna. Għalhekk nagħtu bidwa għal din il-Qudiesa billi narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħan niċċelebraw il-misteri għad-Disa. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib, Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna triq tas-sema, mulej ħniena. Iħna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. Għatina nitolbuk o Alla li tista' kollox. Lil-festi solenni li qegħdin ħejju f'ġiħibnek tkun għalina tajnuna f'din il-ħajja u twassalna għal premju ta' dejjem fis-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu Alla għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Jiena l-mulej m'hemmx ieħor ħliefi, jien sawwart id-dawl u ħlaqt id-dlam. Jien nagħmel ir-risq u noħloq id-deni. Jiena l-mulej li nagħmel dan kollu. Qattru smewwiet mill-għoli u jraxxax is-sħab il-ġustizzja. Tinfetaħ l-art u tinbet is-salvazzjoni u tinbet magħha il-ġustizzja. Jiena l-mulej, jien ħlaqta. Għax dan jgħid il-mulej li ħalaq is-smewwiet u li hu tassew Alla li sawwar l-art għamilha u wettaqa. Ma ħlaqix għall-baħħ, sawwara biex jagħmlu fiha. Jien hu l-mulej u m'hemm ħadd ħliefi. Mhux jien il-mulej u ma hemm ebda Alla ħliefi. Alla ġust u Salvatur, ma hemm ħadd tajri. Duru lejja mill-ġdid, truf kollha tal-art u intom tkunu salvi. Għax jien hu Alla u ma hemm ħadd ħliefi. Bija nnifsi ħlift, minn fommi ħarġet il-ġustizzja u l-kelma ma terġax lura. Għax qudiemi tiltewa kull irkoppa, bija jaħlef kull ilsien. Għalija għad jgħidu, fil-mulej waħdu hemm il-ħaq u l-qawwa. Għandu għad jiġu, kollhom mistħija, dawk kollha li nkurlaw għalih. Fil-mulej isib il-ġustizzja u jitfaħħar in-nisel kollu ta' Iżrael. Il-kelma tal-mulej.
Salm responsorjali, attru smewwiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Attru smewwiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Ħanisma' x'jgħid Alla, il-mulej islim ixandar, ripi tassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna. Ngħidu flimkien, attru smewwiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. It-tiba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-slim jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref. Ngħidu flimkien, attru smewwiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u wartna tagħti l-frott tagħha. Il-ġustizzja qudiemu timxi u s-slim fuq il-passi tiegħu. Ngħidu flimkien, attru smewwiet mill-loli u jraxxax isħab il-ġustizzja. Olli leħnek bil-qawwa kollha, int li tagħti l-aħbar it-tajba, hawn Sidi l-mulej li ġej bil-qawwa. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. Glorja lilek mulej. F'dak iż-żmien Ġwanni sejjaħ tnejn mid-dixxipli tiegħu u bagħthom għand il-mulej biex jistaqsuh. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Kif dawk it-tnejn waslu ħdeh qalulu Ġwanni il-Battista bagħtna għandek biex nistaqsuk. Inti huwa dak li għandu jiġi jew nistennew lil ħadd ieħor? Dak il-ħin stess Ġesu fejjaq ħafna nies mill-mart, mid-tbatija u mill-ispirti ħżiena u lil bosta omja oġbu jagħtihom id-dawl. Imbagħad wieġeb u qalilhom: Morru għatu lil Ġwanni l-aħbar ta' dak li rajtu u smajtu. Kif l-omja qegħdin jerġgħu jaraw, it-sopop jimxu, il-lebrużi ifiequ, it-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu u kif il-bxara tajba qiegħda tixxandar lill-fqar. Ħin hu min ma jitfixkilx minħabba fija. Il-kelma tal-mulej. Ifħir lilek Kristu. Hija kurjuża ħafna għalfejn Ġwanni li ġi witti triq għall-Messija jibgħat tnejn mid-dixxipli tiegħu għand Ġesu għax rid konferma. Rid konferma ta' dan il-Messija li wasal. U Ġesu jagħti tweġiba mhux billi jgħid iva jew le, imma jgħidilhom araw l-emejjel tiegħi, araw x'qiegħed nagħmel. It-sopop jimxu l-lebrużi jfiequ u t-torox jisimgħu, il-mejtin iqumu u kif il-bxara tajba qiegħda tixxandar lill-fqar. Dawn ma' affarijiet li qatt ma kienu raw u rid juri li hu l-Messija bil-qawwa divina tiegħu.
U aħna f'dan iż-żmien qaddis tal-Avvent ejjew nistaqsu lilna nfusna bħal dawn id-dixxipli ta' Ġwanni. Vera qalbi miftuħa beraħ għall-Messija. Qed nilqgħu lil Ġesu fil-ħajja tagħna. Kultant inħossuna li tħallna f'xi sqaq. Kultant ħossuna fid-dalma. Kultant ma tibqax tama fil-ħajja tagħna. Imma hu id-dawl tal-ħajja tagħna. Kultant inkunu tlifna triq li twassalna għand il-mulej Ġesu. Kultant kun hemm dak il-qtieħ il-qalb u l-pis inħossu tqil. Imma Ġesu dejjem qiegħed hemm, il-Messija dejjem qiegħed hemm, hu s-Salvatur tagħna. Ejjew illum intuh in-naħa tagħna l-konferma li ħajjitna hija tiegħu. Li hu kollox għalina. Huwa jista' jwettaq ukoll il-mirakli fil-ħajja tagħna. L-ikbar miraklu li jista' jtina li jkollna trasformazzjoni tal-ħajja spiritwali tagħna. Li ngħixu l-fidi tagħna fit-totalità tagħha. Li nimxu fuq il-kelma tagħha. Ejja nitolbuh din il-ħaġa. Għax kultant aħna faċli nfasslu f'moħħna ħafna affarijiet li ma jkunux l-istess marrieda talla fil-ħajja tagħna. Irridu nintelqu f'idejh, irridu nħallu ħajjitna f'idejh. Irridu jkunu l-qofol ta' kollox fil-ħajja tagħna. U dik il-qawwa tiegħu nistgħu nħossuha fil-ħajja tagħna billi jaħlisna mid-nubiet tagħna, mill-vizzji tagħna, billi jitrasformana jagħmilna nies ġodda. Dak li raw quddiem għajnejhom il-mirakli raw kienu affarijiet ġodda, affarijiet li qatt ma raw. Imma dak il-mod rid juri li hu l-Messija. L-ora riħlilhom jista' jrieħu wkoll fil-ħajja tagħna. Ejjew mela f'dan l-avvent f'dawn il-jiem ftit li fadlilna bi-preparazzjoni għall-festa tal-miliet nidħlu ftit fil-ġewwieni tagħna u nistaqsu lilna nfusna. Min hu l-Messija għalik? Min hu Ġesu għalik? X'post għandu fil-ħajja tiegħek? U jalla dan il-miliet ikun vera miliet speċjali li Ġesu jsir ħaġa waħda mal-ħajja tiegħek. Permettuli wkoll insellem l-tfal li qed isegwuna. Hekk importanti li f'dawn l-aħħar jiem li fadlilna il-miliet huwa avveniment sabiħ ħafna anke likom it-tfal. Hekk anke huwa sabiħ li tagħmlu l-crafts fl-iskejjel u l-bambin u l-presepju. Jew fakruna li Alla tant ħabna li twilet f'daqsxejn ta' ara lina. Ejjew dan il-miliet, tfal, inżommu lil Ġesu fiċ-ċentru tal-ħajja tagħna. Ejjew nweduh li Ġesu ikun l-aqwa ħabib tagħna u li mingħajru ma nistgħu ngħixu qatt. Hu jrid ikun l-aqwa ħaġa fil-ħajja tagħna. Nitolbu lil Alla l-Missier biex jiġi jżurna bis-slim tiegħu. Ħalli aħna nimtlew bil-ferħ tal-miġja ta' ibnu bħala sultan tal-ġustizzja u s-sliem. Billi ngħidu flimkien ejja mulej Ġesu. Ejja mulej Ġesu. Biex il-Knisja tħabbar bil-ferħ li inti ġej biex issalva bil-qawwa lil kull bniedem li jilqek bħala feddej. Nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Biex kull bniedem iġeddet il-mentalità tiegħu dwar il-ħolqien li hu sinjal tal-barka tiegħek li tmexxi d-dinja bil-verità u l-ġustizzja. Nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Biex ikollna ħniena lejn il-membri morda u batuti tal-komunità tagħna u nuru bid-der il-preferenza tiegħek għal fqajrin. Nitolbu. Ejja mulej Ġesu.
biex ma nistgħux nagħtu tweġiba kuraġġuża lil kull min jitlobna raġuni tal-fidi tagħna. Bl-imġiba ta' ħajjitna u bil-qawwa tal-kelma lis-salva nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Mulej Ġesu nitolbuk għal dawk qed issegwu din il-quddiesa mid-djar tagħhom. Tolbuk ullhom mod speċjali għall-istudenti ta' Teresa Nuzzo, ta' St. Dorothy's, ta' St. Albert the Great College u tal-iskejjel kollha tal-Knisja u tal-Istat biex il-mulej jagħtihom il-qawwa l-kuraġġ biex jkomplu jintlew bil-erf ta' Alla. Nitolbu. Ejja mulej Ġesu. Ejja mulej u ġeddet li ġubijiet ta' mħabtek mal-umanità bil-għaġġ għall-verità u l-ġustizzja tiegħek illi tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Nitolbuk mulej li ma noqsu qatt nofrulek bil-qima dan is-sagrifiċċju li bih jiġġedded il-Misseru Qaddis li jint waqqaft u b'qawwa kbira isseħħ is-salvazzjoni tagħna bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa xieraq tas-sew u roddulek ħajr u nerfgħu lejk l-innu ta' barka u tifħir. U Alla missier ta' seta' blaqis bidu u tmiem ta' kollox. Int bejtinna l-jum u s-sija meta Kristu ibnek, sit u mħallef tal-istorja, għat jidher ġej fuq isħab tas-sema, imlibbes bil-qawwa u żbuħija. F'dak il-jum ta' sebħu ta' biża' tgħid is-sura ta' din id-dinja u jkun hemm sema ġdid u art ġdida. Għalissa u jiġi jiltaqa' magħna f'kull bniedem u f'kull żmien sabiex aħna nilqgħuh bil-fidi u bl-imħabba nagħtu x-xhieda tat-tama ħinja tas-saltna tiegħu. Fl-istennija tal-aħħar miġja tiegħu flimkien mal-anġli u l-qaddisin bleħen wieħed nannu l-innu tal-glorja tiegħek u ntennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewwiet. Qaddis tas-sew int mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem
u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħal-ħobs, rat il-ħajr, qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratt il-ħajr, tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u jxorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi, il-patt ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom għal bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan u l-misteru tal-fidi. Inħabbru Mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej l-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rodulek ħajr għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, l-inna neħdu sem il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joseph li qed jgħinu u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħena lina l-koll nitolbuk, għatilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġin imqazza Omma Alla Marija, ma' raġel tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, ma' San Dominku u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bent Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżeħ l-issna mid-deni. Nista' nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba ħli nagħtijak il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħilsa dejjem id-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew nittamaw Elena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija s-saltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu tal-apposti tiegħek inħallilkom is-sliem nagħtikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slim u laqda li trid fiha li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja tina l-paċi.
Danu l-ħaruf talla, danu jneħħid nobiet tad-dinja, ħin dawk mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Ara sidna l-mulej ġej bil-qawwa u jdawwa l-għajnejn il-qaddejja tiegħu. Nitolbu mulej il-ħnina tiegħek biex ġinlajnuna qaddisa li ħadna neħilsu minn ħtijietna u nitħejjew tajjeb għall-festa li ġejja bi Kristus Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Iberikom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej. Nroddu ħajr lil Alla.
Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Alla tana sma tal-btana eħlessejna waqaf magħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna għalik ismat tal-btana. Ġesu li twilet għalina li tkun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu qam minn bejn imwiet. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, orina l-intijomna għalik ismat tal-btana. Ġesu twilet għalina rrid ikun l-Iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrinna dnubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu tela s-sema. Missirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Obżna ta' kuljum matina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina mid-imbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa
u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-inti jomna għalik isma' talb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun l-iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrinna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tiegħek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tal-glorja, meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Obżna ta' kuljum atina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa
Umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna għalik ismat tal-btana. Ġesu twilet għalina rrit ikun l-iben tijek bħalna. O Ġesu tijaj, aħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erwiħ kolla, l-aktar dawk li għandhom bżon tal-ħnina tijek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tal-glorja. Meta sitna Marija ġiet imtella s-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missirna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix mit-tiġrib iżdeħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina l-intijomna għalik ismat tal-btana. Ġesu twilet għalina rrit ikun l-iben tijek bħalna. O Ġesu tijaj, jaħfrinna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern. U l-ġenna l-erbiħ kolla, l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħnina tijek. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames u l-aħħar misteru minn tal-glorja, meta sitna Marija ġiet inkurunata mit-Trinità Qaddisa. Missirna li inti fis-smawiet jitqades ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema egda fl-art. Ħobsna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna d-nubietna bħal ma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżdeħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, umbirek il-frott tal-ġuftijek, Ġesu. Qaddisa Marija Malla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen.
Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħnina, ħajja ħlewa u tamatana. Sim għalik li l-ekinajtu għali xaħna turufnati u li teva. Li l-ek nitnidu aħna ninibku u nolfu f'dan għal-wit ta' dmuħ. Ejmela avokata tana, dawar lejna dawk lajnejn tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament il-ġessu, frott imbirek tal-ġuf tijek, u ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikuni tritint kif is-sema egda fl-art. Obżnata kuljum matina l-lum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru l-minuħati għalina, la daħanix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Slim għalik Marija, bil-grazza mimlija għal-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, u mbierek il-frott tal-ġuf tiegħek, Ġesu. Qaddisa Marija Alla, tlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għal-erbieħ tal-Purgatorju. Għatijom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. jisru fis-slim, Amen. mulej ħnina, Mulej ħniena, Kristu ħnina, Kristu ħniena, mulej ħnina, mulej ħniena, Kristu smana, Kristu ismana, Kristu il-qatt tal-btana, Kristu il-qatt tal-qalb tagħna. Missier Eternalla, Enna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, enna lina, Spiritu għaddis Alla, enna lina, Trinità għaddisa Alla wieħed, enna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Om Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tisħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għal, itlob għalina, xebba li tisħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina,
bidu tal-ferħ tagħna, Itlob għalina. ammara tal-Ispirtu Santu, Itlob għalina. amara ta' kull grazzja, Itlob għalina. amara ta' kull tieba, Itlob għalina. warda mistika, Itlob għalina. tori ta' David, Itlob għalina. tori ta' Lavorju, Itlob għalina. dar ta' Deb, Itlob għalina. arka tar-rab tal-ġdida, Itlob għalina. bib tas-sema, Itlob għalina. kewba ta' filgħodu, Itlob għalina. saħħa tal-morda, Itlob għalina. ken tal-mitimbin, Itlob għalina. faraġġ tal-imniktin, Itlob għalina. għajnuna tal-insara, Itlob għalina. sultana tal-anġli, Itlob għalina. sultana tal-patriarki, Itlob għalina. sultana tal-profeti, Itlob għalina. sultana tal-apostli, Itlob għalina. sultana tal-martri, Itlob għalina. sultana tal-konfessuri, Itlob għalina. sultana tal-verġni, Itlob għalina. sultana tal-qaddisin kollha, Itlob għalina. sultana mnissa mingħajr l-ewwel teba, Itlob għalina. sultana mtella s-sema, Itlob għalina. sultana tal-Rużarju mqaddis, Itlob għalina. sultana tal-familja, Itlob għalina. sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Aħfrinna nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Smana nitolbuk mulej. ħaruf talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, Enna lina. itlob għalina qaddisom Alla, Biex ikun jistħoq inna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati l-inna għaddejja tijek mulej Alla, nitolbuk li ngawdu dejjem is-saħħa tar-ruħ u tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni, inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu lena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema. Idfa bil-qawwa talla fil-qiegħ tal-infern ix-xitan u l-ispirti ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Litanija tal-qaddisin. San Giuseppe, Itlob għalina. San Sebastian Martri, Itlob għalina. San Turroccu, Itlob għalina. San Paul Missierina, Itlob għalina. San Publiu, Itlob għalina. San George Preka, Itlob għalina. San Dominku, Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon, Itlob għalina. Beata Addiodata Pisani, Itlob għalina. intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna tifkira tal-passjoni tiegħek. Nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem quddiem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu,
Imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem. Imbirek l-isem ta' Ġesu. Imbirek għal-qalb imqazza tiegħu. Imbirek id-dem għażiż tiegħu. Imbirek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artar. Imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu. Imbirek għal-kbiru Malla Marija Santissima. Imbirek għal-imqazza Makulata Konċizzjoni tagħha. Imbirek it-tlu glorjus tagħha fis-sema. Imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om. Imbirek San Giuseppe Arus kassismu tagħha. Imbirek Alla fl-Anġil għad-dissin kollha tiegħu. Ir-Rużarju u l-barka sagramentali jwassluna fit-tmiem dan il-mument ta' talba llum. Anke fis-sitwazzjoni preżenti, il-Knisja tkompli tagħmel ħafna xogħol fejjidi fis-soċjetà Maltija u tajn lil ħafna persuni vulnerabbli u familji fil-bżonn. Jekk tixtieq tajn lill-Knisja tkompli l-missjoni tagħha, tista' tagħti donazzjoni billi tidħol online fuq knisja.mt/donazzjonijiet jew inkella ċempel fuq 21-24-12-81 għal aktar dettalji. Grazzi u nsellmilkom.